Il-personalità televiżiva Pepi Azzoppardi kien il-mistieden ta' Luis Tedesco fuq il-programm fid-dettall fuq Net Television fejn tkellem dwar is-sitwazzjoni preżenti f'pajjiżna, il-protesti u l-proposti biex pajjiżna joħroġ minn dil-kriżi. Mistoqsija jekk jaħsibx li din is-sitwazzjoni se ġiet evitata b'azzjoni snin ilu u għalhekk. Jiena dejjem nimmaġinata il-Prim Ministru qed Kastilja. U jimporru daw it-nej. U għed naħaw li ħorru. Jgħidu taħna kont il-pana, ma tajda, pana ma xkien il-pana. Ma xwieħed rrid nġemma l-flus għat-tifla. U l-għore, il-pana, nizlu għad, tista' immaġina di situazzjoni. Ma titwemminx, ma titwemminx. Daw in-nies li meta tara ħaġa bħal dik f'kull pajjiż irreżenjaw in-nies li semmew fil-pana, ma don fi aħna biss. Pepi Azzoppardi fakkar kemm ġew majra nies bħal Simon Busuttil, Jason Azzoppardi u Beppe Fenek Adami. Tajjir, ta' kemmu negattivi, kull ħaġa x'kienu qed jgħidu għadha li qed jiġri issa. Ekku. Il-files vojta, ma kienux vojta mid-dera l-files. U stqar li għadu ma jistax jifhem għalfejn ittieħdu ċertu deċiżjonijiet. Anka mix-xieda jidher li qalu li mindu telaq John Rizzo l-affarijiet ma baqgħux sewwa, ġifieri sanka dik insaqsi għalfejn neħħejnieh il-John Rizzo. X'kien l-iskop biex neħħa din il-persuna li kienet tant integra, tant integra, żgur ma tistax takkuża li kienet man nazzjonalisti jew xi ħaġa, ma nifhimx. Jew kelli issa qed nifhem. Pepi Azzoppardi qal li ħafna nies għadhom ma jistgħux jemmnu li gvern li kien qed imexxi pajjiż bitkabbir ekonomiku u b'kisbiet diversi wassal lil Malta f'din il-kriżi. Pari passu ma daw tara dit-traċedja li kienet qed tiġri isek għandek skizofrenija tal-istess gvern. Allura n-nies ma tihomx tort illi jixtiequ li kieku baqal din in-naħabiż tal-istorja, meta qed tgħidilhom u qed turihom jibdew l-ewwel ikunu f'dinajl. Jien naħseb hemm ħafna nies għadhom f'dinajl. Azzoppardi qal li bil-mod il-mod in-nies qed tirrealizza dak li verament seħħ. Imma bil-mod il-mod in-nies se jirrealizzaw u jibdew jirrealizzaw għaliex hija perikoluż. L-ewwel nett għax mietet persuna maqtula biċċiet. Imbagħad tkompli tigrava għax din il-persuna issa nindunaw li nqatlet. Mhux għax kitbet fuq xi ħadd u rid jagħmilha xi vendikazzjoni jpattila. Inqatlet għax kienet se tikxef u kienet qed tikxef il-korruzzjoni. U jidher li kienu daw li kienu qed jagħmlu daw l-affarijiet illi almenu allegatament jidher illi daw kienu huma li qed jorganizzaw biex itajruha tal-biża'. U tkellem ukoll dwar id-dritt tal-protesta u l-kritika bħalma għamlu fl-modi l-ex-deputat nazzjonalista Franco De Bono u Salvo Mallija u qal li għal ħares ma kinux dawn in-nies li ġejjin minn faxex differenti u minn twemmin politiku differenti li jmorru jsemmaw leħinhom f'dan il-mument kritiku. Tagħmilha ċara ħadd wieħed jittollera l-protesti kif smajna jingħad tittollera protesta. Il-protesta huwa dritt tagħna li nagħmluha u nagħmluha meta rridu u x'ħin irridu. U għalla ħares. Dwar il-Prim Ministru Pepi Azzoppardi qal li dan kellu jaqbad u jirreżenja mill-ewwel ħalli jkun hawn aktar stabilità fil-pajjiż u dwar x'għandu jsir issa huwa qal li jeħtieġ isiru riformi serji u semma fost l-oħrajn il-proposta tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li l-partiti jiġu finanzjati mill-Istat. U qal ukoll il-poplu issa huwa skomdu b'dak li qed joħroġ u għalhekk għandha ssir investigazzjoni fil-kontratti kollha u għandhom jittieħdu miżuri biex din is-sitwazzjoni ma terġax tirrepeti ruħha.